Parks Malta ġabret 1800 tunnella ta' skart matul kampanja ta' tindif bil-parteċipazzjoni ta' 40 entitajiet varji, għaqdiet volontarji u tas settur privat, f'madwar 55 attività ta' tindif madwar il-pajjiż. Wara l-kampanja ta' tindif widin u f'siti naturali mmexxija minn Parks Malta, l-istess entità issa bdiet tħawwel ma' 3600 siġra fl-ispazji miftuħa. Ta' kull sena Parks Malta torganizza kampanja ta' tindif bil-għan ewlieni li tqajjem kuxjenza dwar il-protezzjoni tal-widien u tħeġġeġ diversi entitajiet tal-gvern kif ukoll privati biex jipparteċipaw. Skont l-ammont ta' skart li jinġabar, Parks Malta tħawwel ammont ta' siġar. Matul din il-kampanja nġabru mal-1800 tunnellata ta' skart minn 30 wied differenti. Bekk Parks Malta se tkun qed tħawwel 3600 siġra, jiġifieri żewġ siġriet għal kull tunnellata ta' skart miġbur. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli saħqet li kampanji bħal dawn jalmuna kif innaqsu l-użu ta' materjal li jiġġenera l-iskart. Hija ħeġġet lin-nies biex ma jħamġux. Qed inħawlu 3600 siġra f'diversi widien madwar Malta u Għawdex għaliex għal kull tunnellata ta' skart li ġbarna qed inħawlu żewġ siġar. Inġabru total ta' 1800 tunnellata ta' skart matul dawn ix-xhur fil-kampanja ta' clean-up li għamilna grazzi għal Park Malta u l-kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet, NGOs u anke businesses privati.